għat maħna Sur Cremona, għanna l-George Cremona li għat maħna, ħannibdew nirrispondu xie SMS li batulna t-telespettaturi. Kif għattilkom fl-introduzzjoni, mux għalissa, tuna ċans imqar nirrispondu zewċ SMS. Ħan niftħu l-linji ta' telefonu kolla, unek etnaraw. Dilettant, inti tal-kċina, George? Nħobba l-kċina, ħanajdu. Ti kolli ma jew kultant tirrilassaw is-sajjar. Ti kolli ma nħobb u koll nipprepara xi ħaġa. U x'issajjar imma ħelu jew Le ħelu ma nafx. Imma ma doffina meta nara l-Mary Grace aw tagħmel dal-ħelu. Sempliċi, nipprova. Kif jibdew jitkellmu jkun jidher sempliċi. Nipprova. Meta mbagħad nipprova ma jirnexxilix. Noqogħdu flimkien mela fl-istess kategorija jienu. Għax nipprova nipprepara l-ingredjenti ma mbagħad nibda ngħid. Minix. Fejn jidħol ħelu. Idejja mhux ħajtu niżgub. Mela, is-Sur Cremona ħammorru issa għal xogħol tiegħu. Naturalment anki dak li għandu x'jaqsam ma' Dipartiment ta' Servizzi Soċjali ħafna SMS li rċevejna minn telespettaturi tagħna. Ħan nirrispondu wħud minn dawn l-SMS. Kif ngħidulkom niftħu l-linji tat-telefon għax ilna ftit ma nitkellmu mat-telespettaturi, allura issa għandna ċans ħanieħduhom ukoll. Mela xatt għalina l-wara nofsinhar tajjeb nixtieq lek taddili dan il-messaġġ li Sur Cremona dwar mekkaniżmu kola addizzjonali fuq li ma kriterji jingħataw u mhux kulħadd jingħata l-istess ammont, please. Mela, il-mekkaniżmu tal-kola addizzjonali ġie mħabbar fil-budget li għadda. Ovvjament kien imħabbar ukoll fil-budget ta' qabel li se jsir l-istudju u tħabbar sabiex jibda jitħallas fil-budget li għadda u minnu fih kif kien imwiet fl-istess budget tħallas matul Deċembru. Matul Jannar, Frar u Marzu ħarġu xi pagamenti oħrajn fuq il-kola addizzjonali għal dawk is-sezzjonijiet tas-soċjetà li kien għadhom ma tħallsux. U ħanati ftit parametri ta' kif jitħallas dan Għax fil-verità qed jistaqsi jekk għaliex jekk hux kulħadd jieħu l-istess jew le ammont. U ħanibda min għaliex inħoloq dan il-kola addizzjonali, il-kola addizzjonali. Il-kola l-benefiċċju tat-telespettaturi tagħna x'inhi eżattament? Mela l-kola hija żieda tal-għoli tal-ħajja li ħabbar il-gvern kull sena fil-budget. Fil-budget li għadda ħabbar il-żieda tal-għoli tal-ħajja għal matul is-sena 2023 hija €9.90 fil-ġimgħa, plus hekk il-pensjonanti ingħataw dak kollha li jirċievu pensjoni sew kontributorja u sew mhux kontributorja ingħataw minn barra 990 fil-ġimgħa ngħataw 260 oħra fil-ġimgħa. Mela dik hija ż-żieda tal-għoli tal-ħajja, il-kola. Inħoloq issa il-mekkaniżmu tal-kola addizzjonali, jiġifieri over and above il-kola illi għadni kemm fissirt in-990 fil-ġimgħa. Il-parametri tagħha huma differenti. Il-parametri huma illi dan il-mekkaniżmu jiskatta sabiex jilqa għall-inflazzjoni illi tkun qiegħda tiġi fil-pajjiż, speċjalment l-importazzjoni tagħha minn barra. U allura il-gvern ħoloq dan il-mekkaniżmu sabiex jilqa għal din l-inflazzjoni lill-familji l-aktar li huma fil-bżonn. Iżda il-mekkaniżmu jinħadem fuq ċertu kriterji. Jinħadem fuq il-dħul tal-household kollha, mhux b'mod individwali, il-household kollha, sħiħa kollha kemm hi. F'dak il-każ id-dħul sew minn xogħol, sew minn benefiċċji soċjali jiġi magħdud flimkien u imbagħad jinqasam skont in-numru. Ġifieri dak il-kalkolu tal-bidu jinqasam skont in-numru ta' persuni li jgħixu f'dik il-household. U allura hemmhekk aħna ngħidu jingħata il-weighting. Ġifieri kull persuna tingħata dak il-piece illi għandha f'dik il-household. Jingħat imbagħad id-dħul tal-familja u jiġi imħabbat ma' dak li ngħidulu equivalized income. Once illi jiġi mħabbat ma' dak li ngħidulu l-equivalized income li jkun ħabbar il-gvern fil-budget għall-2023 ħabbar illi l-equivalized income huwa 17,796. Meta mbagħad ikun hemm il-kalkolu tiegħu, naraw ir-riżultat ta' dak il-kalkolu jikkwalifikax jew le skont iż-żieda tal-għoli tal-ħajja li tkun ingħatat lil persuni f'dik il-household. Jiġifieri, jekk ikun hemm persuni varji li ingħataw diġà żieda tal-għoli tal-ħajja in-990 f'dan il-każ
diversi membri f'dik il-familja, hemm il-possibilità li ma tkunx ħaqqek din iż-żieda addizzjonali. Għaliex? Għax iż-żieda tal-għolli tal-ħajja tkun diġà kkaverjatek għal dik l-inflazzjoni. Barra minn hekk, jekk ma jkunx hemm biżejjed nies illi ħadu dik iż-żieda addizzjonali, hemmhekk imbagħad hemm il-possibilità kbira illi titħallas ammont illi ivarja skont għalhekk il-varjazzjoni, skont id-dħul ta' dik il-familja. Issa jekk id-dħul ikun baxx, jekk id-dħul ikun baxx. Ġifieri mhux il-pensjoni biss, għax jista' jkun hemm dħul ieħor minn tajjeb, mistoqsija tajba ħafna Angela, id-dħul aħna dan globali il-mekkaniżmu. Eżattament. Dan il-mekkaniżmu ħdimnieh mhux mid-Dipartiment tas-Sigurtà Soċjali biss, ħdimnieh flimkien mal-Kummissarju tat-Taxxi Interni sabiex naqdu id-dħul minn benefiċċji soċjali ma' dħul li jkollhom jista' jkun minn xogħol jew dħul ieħor bħal dividendi, jew inkella renti, jew inkella interessi. Hemmhekk dak huwa kollu dħul globali u skont in-numru ta' membri tal-familja hemmhekk imbagħad tista' tiġi eligibbli jew le. Inqas ma jkun hemm dħul fil-familja, iktar il-possibilità li titħallas. U jekk titħallas il-possibilità hija illi tieħu sa massimu ta' dak il-kola addizzjonali. Il-massimu tal-kola addizzjonali huwa 1200 euro. Il-minimu huwa 100 euro, ġifieri imbagħad hemm pagamenti diversi skont ir-riżultat ta' dak il-kalkolu li għadni kemm fissirt f'dak il-każ. Tajjeb, hekk almenu spjegajna ftit kif tidħol il-kola. Provajt nispjega b'mod sempliċi sabiex in-nies barra jifhmu kemm jista' jkun minnu. ċerta li speċjalment is-semmieħ li batilna dan l-SMS almenu fehem għax il-mistoqsija kienet propju indirizzata għalih u apart l-informazzjoni li xtaq, rrid ikun jaf għaliex ma titqassamx l-istess ammont u hemmhekk spjega eżattament x'inhi ir-raġuni. Barra minn hekk, il-biċċa kbira ta' dawk li kienu eliġibbli tħallsu f'Diċembru. Imma mbagħad minħabba li kien mekkaniżmu ġdid, bdejna naraw illi kien hemm ċertu membri fis-soċjetà li setgħu jiġu eliġibbli u allura bdejna naħdmuhom cohorts. Is-sibt li ġej se jkun hemm iktar nies li se jkunu qegħdin jirċevuh minħabba li kienu eligibbli iżda s-sistema kienet għadha mhix qiegħda upgraded u issa se tkun upgraded sabiex jitħallsu s-sibt li ġej ukoll. Ħanitkellmu fuq l-invalidità illa li għandi SMS minn ċaħat mit-telespettaturi tagħna. Għalli jekk jogħġbok jekk tkun qiegħed fuq tal-invalidità qed naħseb li għall-pensjoni qed jirreferi s-sinjur jew sinjura. Tista' tibqa' toħodhom sa 3 snin? Mela, ħanfisser daqsxejn u mmur għall-programm li għadda. Il-programm li għadda jiena tkellimt fuq it-tapering tal-benefiċċji. Il-tapering ħanfissera ta' malaj. Tkellimna ħafna fuq il-tapering il-ġimgħa li għaddiet. Il-tapering tal-benefiċċju huwa benefiċċju li nħoloq fl-aħħar snin sabiex benefiċjarji tal-għajnuna soċjali, dak li ngħidulu relief, jitħajru u joħorġu fid-dinja tax-xogħol. Meta joħorġu fid-dinja tax-xogħol, dawn il-benefiċjarji tal-għajnuna soċjali flok jieqaf il-benefiċċju soċjali sħiħ kif kien jiġri qabel, jibqgħu joħduh għal perjodu ta' 3 snin, jibqgħu jieħdu parti minnu għal perjodu ta' 3 snin. Dis-sena fil-verità kien hemm ukoll żieda f'dan il-pagament. Minn dis-sena benefiċjarju soċjali li joħroġ jaħdem jekk jikkwalifika se jkun qed jitħallas 75% tal-benefiċċju soċjali fl-ewwel sena, 55% tal-benefiċċju soċjali fit-tieni sena u 35% tal-benefiċċju soċjali fit-tielet sena. Aħna nafu li dawn in-nies wara 3 snin xorta baqgħu fid-dinja tax-xogħol għax imbagħad jiġu eligibbli wkoll għall-in-work benefit li huwa making work pay policy oħra. Però f'dan il-każ hemm il-pensjoni tal-invalidità. Pensjoni tal-invalidità minna nnifisha ma tistax taħdem. Għax il-pensjoni tal-invalidità. Ġiġi għatuħ il-pensjoni? Eżattament, mhux hekk biss. Il-pensjoni tal-invalidità inti tibda toħodha jekk il-bord mediku jiddeċiedi illi saħtek irrendietek inkapaċi għal kwalunkwe tip ta' xogħol. Dik kif hija liġi llum, jiġifieri inti alla ħares qatt jiġrilek xi ħaġa fix-xogħol jew jiġrilek xi ħaġa fil-ħajja tiegħek, medikament u ma tkunx tista' tibqa' taħdem, f'dak il-każ hemm il-pensjoni tal-invalidità jekk tikkwalifika mill-kontribuzzjonijiet tas-sigurtà soċjali, mill-leverage ta' kontribuzzjonijiet tas-sigurtà soċjali, ġifieri mill-leverage tal-bolla, imbagħad il-każ tiegħek imur quddiem il-bord mediku. Il-bord mediku jiddeċiedi jekk ħaqekx sena, jekk ħaqekx sentejn jew jekk ħaqekx 3 snin.
il-massimu huwa 3 snin. Wara sena, sentejn jew 3 snin il-bord mediku jerġa' jibgħat għalik sabiex ikun jista' jevalwak. Imma jekk inti bil-pensjoni tal-invalidità, għaliex dak hija konsegwenza minħabba li saħtek irrendietek inkapaċi għal kwalunkwe tip ta' xogħol. Il-pensjoni qed tqajjem ħafna mistoqsijiet minn it-telespettaturi tagħna fil-verità għandi messaġġ ieħor fuq pensjoni din id-darba mhux kontributorja, imma kif qegħdin taraw tellajna n-numri tat-telefon. Jekk hemm xi ħadd jixtieq jitkellem ma' Sur Cremona, ħan nibdew nieħdu ftit telefonati, però in between sakemm jidħlu telefonati nkomplu naqraw aktar mill-SMS tat-telespettaturi. U xi ħadd talabna biex nitkellmu fuq il-pensjoni mhux kontributorja wara li tala il-65 sena. Għaltinna jew għallinna dan minn batinna dan il-messaġġ, tista' taħdem u tieħu pensjoni wara? Mela, qegħdin nitkellmu fuq il-pensjoni mhux kontributorja. Isimha magħha. Hija pensjoni illi titħallas mhux fuq il-bolol li ħallast, għax ma kellekx biżżejjed bolol. Iżda tissodisfa test tal-kapital u test ta' dħul fil-ġimgħa. U allura, ġala darba inti ma ħallas bolol biex tirċievi il-pensjoni tal-età, il-pensjoni mhux kontributorja, kull xogħol li tkun qed tagħmel ħajjitnaqqas mill-benefiċċju, mill-pensjoni tal-età, mill-pensjoni mhux kontributorja. Minħabba l-fatt illi il-pensjoni mhux kontributorja ma ħallasx bolla għalija u allura biex tikkwalifika għalija trid tissodisfa means test. Il-capital means test huwa li ġuvni ma jistax ikollu iktar minn 14,000 bħala assi u koppja ma jistax ikollu iktar minn 23,300 bħala assi. Minn barra dak it-test hemm it-test ukoll ta' dħul fil-ġimgħa. Meta qed ngħidu assi għall benefiċċju tat-telespettaturi tagħna, flus il-bank u jekk ikun hemm proprjetà hekk. Eżattament, mela. Flus il-bank jiġu inklużi bħala assi. Proprjetà, apparti l-proprjetà li tkun qed tgħix fiha. Id-dar residenzjali ma tkunx ikkalkulata. Id-dar residenzjali ma tistax tiġi kkalkulata għax inkella d-dar residenzjali jekk tiġi kkalkulata f'dak il-każ imbagħad se nkunu qegħdin immorru kontra l-ġustizzja soċjali tal-persuna in se. Ġifieri jekk il-persuna tapplika l-pensjoni tal-età mhux kontributorja jew għal xi għajnuna soċjali, hemmhekk jittieħed it-test tal-mezzi tal-kapital 14,000 ġuvni 23,300 bħala koppja, imbagħad ukoll jidħol it-test ta' dħul fil-ġimgħa. Kull dħul fil-ġimgħa jitnaqqas minn dik il-pensjoni tal-età mhux kontributorja jew l-għajnuna soċjali. Tajjeb illi ngħid illi dan li tkellimt fuq mhux il-pensjoni kontributorja. Il-pensjoni kontributorja ħallast il-bolla għalija u allura mu ħajkun qed jinqatalek xejn minħabba dħul. Għax dak huwa dritt tal-persuna. Dak huwa dritt għax ħallast l-insurance, ħallast il-bolla għalija. Mela 22-913-401 jew inkella 2 jekk hemm xi telespettaturi li jixtiequ jitkellmu magħna u jistaqsu xi mistoqsija lis Sur Cremona 50617000 jekk tibatulna SMS nirrispondukom il-ġimgħa d-dieħla. Importanti meta tibatu SMS, importanti li jtuna n-numru tal-karta tal-identità il għaliex hemmhekk jekk ikun hemm xi mistoqsijiet personalizzati id-dipartiment jiġi għandkom bir-risposta definittiva. U ħafna drabi aħna nażlu ftit mill-messaġġi li jibgħatu telespettaturi. Ħafna drabi il-mistoqsijiet li tibatulna jiġu mwieġba personalment u xejn. Eżattament, ħafna mill-mistoqsijiet tru l-SMS li nirċievu dawk jiġu mwieġba b'mod personali, ġeneralment jew b'telefonata jew inkella b'notifika lill-persuna stess. Ovvjament jekk imbagħad wara li jirċievu notifika jkunu jixtiequ jagħmlu kjarezza fuqha ma jkun ġara xejn, jistgħu jmorru f'hub ta' servizz.gov jew inkella jistgħu jċemplu 153 u se jsibu lil xi ħadd li se jkun jista' jgħinu. Għandna telefonata aħna naraw ftit minn għandna fuq il-linja l wara nofsinhar tajjeb. Hello? Nofsinhar tajjeb. Nista' nsaqsih mistoqsija. Mela għidilna, sinjura. Jekk jogħġbok jiena xebba qatt ma ħdimt u l-kola ma ħadtix. Jien għandi 72. Tirċievi xi tip ta' pensjoni, sinjura? Tirċievi xi tip ta' pensjoni mid-Dipartiment tas-Sigurtà Soċjali? Kont bir-relief, u mbagħad qabdu li dix jgħidulha. Ħanajdu. Qatt ma ħdiem. Mela, jiena bħala dħul li għandek m'għandix idea minn hawnhekk ma nkunx nista' ngħid. Le, jiena m'għandi xejn, m'għandix dħul minn imkien. Viva le, qed infissirlek, sinjura. Bħala dħul jiena ma nistax nikkalkula tiegħek hawnhekk minħabba l-fatt li m'għandix il-każ tiegħek qudiemi. F'dak il-każ ma jkun ġara xejn. Kull ma tagħmel ħalli l-numru tal-identità tiegħek qabel taqta' u
u n-numru ovvjament tal-mobile tiegħek sabiex jiena nkun nista' niċċekkja l-każ tiegħek jew inkella n-nies fid-dipartiment ikunu jistgħu jiċċekkjaw il-każ tiegħek. Imma f'dak il-każ Thank you very much. tkun qed tirċievi telefonata sabiex infissrulek jekk ħaqekx jew le. F'dan il-każ is-sinjura Taqtax, sinjura, ħajkelmuk All mid-direzzjoni. right, okay. Thank you. Proset tal-programm. Grazzi tal-segwina, sinjura. Mela, is-sinjura qed titkellem fuq il-kol addizzjonali. Il-kol addizzjonali kif fissirt qabel. Jista' jkun illi bil-żieda tal-olli tal-ħajja li hija irċeviet flimkien mal-pensjoni tal-età, semmit li qed tirċievi pensjoni tal-età, tiġa ikkaverjata bl-inflazzjoni bil-mekkanizmu tal-kola. Minħabba l-fatt illi s-sinjura minkejja li qed tirċievi pensjoni tal-età, qed tirċievi żieda tal-olli tal-ħajja sħiħa u plassek tirċievi wkoll iż-żieda addizzjonali li jingħataw il-pensjonanti 260. Fil-każ tagħha dis-sena żdiedet 12 € fil-ġimgħa. Minħabba li qiegħda waħedha fid-dar u l-pensjoni tal-età hija covered u covered ukoll biż-żieda tal-olli tal-ħajja, 99% ma tkunx eligibbli għaż-żieda għall-kola addizzjonali il-mekkanizmu tal-kola addizzjonali. Imma ma jimportax niċċekkjaw il-każ u se nkunu qegħdin nispjegawla. Ġorġina, nirringrazzjak ta' din l-informazzjoni. Kellna ħafna aktar SMS. Ħafna mit-telespettaturi se jirċievu ir-risposta. Aħna nażlu dawn l-SMS biex niddiskutuha ma xikunu ta' interess ġenerali. Però Istur Cremona żamm nota żgur għax ikun jafhom bl-amment anke l-messaġġi illi nkunu rċevejna. U naturalment infakkarkom il jekk intom tixtuqu tkunu tafu aktar jew tibatu SMS fuq 506170000 nirrispondukom bħallum 8 ijiem għalkemm ħafna minnkom tirċievu personalment jew telefonata jew inkella forma ta' ittra. Imma Isur Cremona jerġa' jkun magħna hawnhekk biex aħna nażlu dak li hu ta' interess tat-telespettaturi u nkunu nistgħu niddiskutuh. Grazzi, George. Opportunità sabiex inkomplu nispjegaw lin-nies barra. Niskat huwa mod ta' servizz għat-telespettaturi tagħna u grazzi għall professjonalità tagħkom u tal-professjonisti kollha li jkollna hekk inkunu qed nagħtu servizz lil dawn it-telespettaturi. Jien insellem lin-nies kollha li jkunu jaħdmu fid-Dipartiment tas-Sigurtà Soċjali u dawk kollha li jaħdmu ma' service.gov fil-ħabs. Għax kollha jagħmlulna il-parti tagħhom biex inkunu nistgħu naslu naturalment għand it-telespettaturi. Grazzi, George. Aħna ftit tarif pubbliċitarju bqgħu magħna.